ser jiġi wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym. Antonello Beleselmilkom jagħtikom merħba 26 episodju mis-sensiela Botta u Risposta. Lejla ser jkun programm ftit differenti minn tas-soltu il għaliex ser jkunu qegħdin nagħmlu intervista lill-ex referee internazzjonali illi permezz tiegħu wkoll ser nippruvaw naraw il-logħba tal-futbol minn lenti differenti minn dik li forsi narawha aħna bħala partitarji, bħala diriġenti, bħala futboler stess, il għaliex il-lejla ser nkunu qegħdin nippruvaw naraw il-logħba mill-lenti tar-referees. Dimen indimiti biex niftehmu. U fil-fatt il-lejla għandna l-pjaċir li jkollna magħna lis-sur Pawlu Karwana li sa ftit snin ilu kien wieħed mir-referees ewlenin ġewwa pajjiżna. Għaldaqstant nistedinkom ukoll biex jekk għandkom xi domanda x'tistaqsu il-Pawlu jew xi kurzità li tixtiequ ssiru tafu minn għandu. Tistgħu tagħmlu dan fis-sezzjoni li għandna miftuħa likom fejn jidħlu il-kummenti. Qabel xejn ukoll xi ftit aġġornamenti minn dawk il-logħbiet li spiċċaw mill-UEFA Europa League u l-UEFA Conference League nibdew mill-UEFA Europa League fejn għandna drota għandha żewġ drojiet fosthom id-drota 3-3 bejn l-Union Berlin u l-Union Saint-Gilloise, it-tim tal-plejer internazzjonali Malti Teddy Tewma illi l-lejla wkoll baqa' fuq il-bank tas sostituti u id-Draw Sporting Lisbona u Arsenal drota 2-2 bil-Gunners iġibu draw permezz ta' autogol ta' Hidem Morita. Roma jirbħu 2-0 fuq Real Sociedad fil-waqt li l-Bayer Leverkusen jirbħu bl-istess skor kontra il-Ferencváros ta' Budapest. Min-naħa l-oħra, UEFA Europa Conference League għandna il-West Ham li tirbaħ 2-0 kontra l-AEK Larnaca. Mikael Antonio jiskurja dopjetta fit-tmiem l-ewwel taqsima. Nizza illi tirbaħ 1-0 fl-ewwel Moldova fil-waqt li l-Anderlecht ċiet drota 1-1 mat-tim tal-Villarreal. Bartek ukoll fejn jidħlu il-Premier League Darts, Peter Wright jirbaħ kontra Gerwin Price 6-5 ta' min jgħid li din hija l-ewwel rebħa ta' Wright fil-Premier League ta' dis-sena wara 6 iljieli fil-waqt li bħalissa Unkolla d-dialogu bejn Michael Van Gerwen u Johnny Clayton. Michael Van Gerwen attualment qed jirbaħ ma' mit-tnejn nkunu qed nagħmluhom sew fuq dik il-logħba kif ukoll fuq il-logħbiet mill-UEFA Europa League bejn Juventus Freiburg u Manchester United Real Betis. Dan grazzi wkoll għall-korrespondenti tagħna Mark Schembri li se jkun qed jieħu il-logħba Juventus Freiburg u James Said li huwa l-bniedem inkarigat fil-logħba Manchester United kontra Real Betis. Tajjeb wisq. Pawlu, nistgħu nibdew nitkellmu naqra miegħek qabel xejn. L-ewwel grazzi tal-lejla aċċettajt l-istedina li qegħdin nagħmlulek u nittama li tinsab tajjeb. Grazzi tal-istedina tiegħek, insellem lilek, insellem il-segwaċi ta' dan il-programm Botta u Risposta u nerġa' nirringrazzjak tal-li kellek il-pjaċir tistidinni. Qabel xejn ħanibdew bl-ewwel domanda li sa ċertu punt hija domanda naturali. X'ħajrek taqbad it-triq tar-refereeing? Mistoqsija tajba. Le, jiena kont nilgħab il-futbol sa l-età ta' qisu kelli 26 sena. Jiena bdej kbir bħala uffiċjal. Sfortunatament kelli xi injuries, sir saqajja xi darbtejn,
Rajt ukoll illi jiena ma kontx xi plejer li brilla ħanejtek. Allura mbagħad qisni biex nibqa' involut fil-logħba kien hemm xi ħadd partikolari, referi partikolari illi qisu ħajjarni u biex naqbad din il-karriera u ovvjament kienet deċiżjoni mhux faċli, imma jekk il-futbol ikun ġo fik inti mingħajr ma trid ħatibqa' tħares lih fuq lenti li tibqa' sejjer u xejn. U x'pożizzjoni kont tilgħab? Jien iktar difensur kont nilgħab, jiena jew ċentrali jew full back, jiena kont bniedem li jgħid il-coach kien jekk imur fil-bathroom mur warajh dak il-plejer però tħallix jgħaddi. Kont qisni ħanpoġġja bil-Malti kisser u farrak, qed tifhem. Close marking, laxqa tiegħi niġilet ma' center forward kont biex nista' ngħid ukoll li kont kważi f'kull logħba nispiċċa nitkeċċa, kont wieħed minn dawk li bad loser għall-aħħar ġifieri. Fil-fatt meta il-missieri għalli fil-waqt li ħanibgħat il-karriera għalli inti kif jista' jkun, inti qatt ma spiċċajt logħba. Imma mbagħad meta tibda u tħares lejha llum ngħid illi kelli karriera ta' 20 sena. Trasformazzjoni ħanejdu hekk letteralment minn estrem għal ieħor. Kbira. U meta inti kont kif kont tarahom ir-referees allura dak iż-żmien li l-għadu tiegħi kien ġifieri qed ngħidlek bħal kull plejer ta' ġifieri ħanajtek bħal kull plejer li ħares lejha referi jikraħ u jista' jħares lejh sabiħ jekk isaffa xi ħaġa favur tiegħu ġifieri jekk kien isaffa li xi penalti kontrija jiena nispiċċa rebus imma jekk ikun penalti jtieħ favur tiegħi mbagħad qed tifhem favur id-diviża mmur noħodlu naqgħu bidejh u ngħidlu grazzi, ġifieri normali din u hekk. Tant għandna l-ewwel aġġornament minn ġewwa Old Trafford Manchester United jiftħu l-iskor wara 6 minuti logħob permezz ta' Marcus Rashford. Manchester United 1 Real Betis xejn grazzi wkoll il-James Side ta' dan l-aġġornament. Fl-istess ukoll Michael Van Gerwen jeleb lil Johnny Clayton 6-2 ftit mili il-pot minn Old Trafford ġewwa Liverpool fit-tieni kwarti tal-finali tal-Premier League Darts. Liema kienet l-isbaħ logħba li mexxejt fil-karriera tiegħek? Mela, hawn Malta bla dubju kienet il-2011 il-final ta' trophy bejn Valletta u Floriana. Kien hemm 12,000 fruħ fil-ground, logħba ninsejħilek tal-biża', logħba li ħadd ma jkun irida, logħba li l-ebda referi ma jħobbix biha, laqqas jiena ta' ġifieri ma kont ġifieri imma mbagħad that's the challenge illi inti derby ħad intrabaħ tazza logħba kbira. Staġun għamlu staġun bla meluba. Impeccabli u ġifieri dina kienet spiċċat fid-90 minuta imma l-aħħar qisu 18 minuta sar gowl. Allura pressure kibret, dik kienet l-ikbar logħba Malta. Imbagħad fuq xena internazzjonali kelli okkażjoni fejn kont l-Ingilterra bħala fourth official bejn l-Ingilterra u Maċedonja f'Reading Majestic Stadium. Ground ippakkjat, kien hemm żbieħ. Possibbli nfakar l-isbaħ waħda l-imkienet għax kollha jkunu żbieħ ġvera kollha fehom l-istorja tagħhom, però Malta u bażi lokali dik kienet waħda mill-ikbar logħba li kelli jiena personali. Floriana Valletta logħba li kif kulħadd jaf dejjem tkun mistennija bejn żewġ settijiet tal-partitarji kif kont qed ngħidu dak il-kuntest illi kellek il-Valletta mhux meluba qudiemhom jagħmlu tabel memorabbli kellek lill-akbar avversari x'tiftakar minnha dik il-logħba? Hija logħba dina kien hemm episodju fiha fejn sar fawl wara l-kaxxa, ħafna għadu kien kontroversjali. Żball ingħata l-free kick u ħabbat ma ġie ddevjat minn difensur u daħal fin-naħa l-oħra tax-xibka fejn Andrew Hogg niftakar kien il-gowler kien in-naħa l-oħra tal-lasta.
kienet kbira, speċi dana ma kienet Valletta ma dawx jaċċettaw għadi, ġifieri kif qed ngħidlek labu ma ladu tagħhom il-Furjana ħanejtek. Furjana kienu ilhom ħafna reputazza, ġifieri jidilli kienu ilhom xi 25 sena ma jieħdu unur. Kien ilhom ħafna u Valletta kif nafu dejjem. U ovvjament Valletta dejjem ikunu qegħdin kontestanti serji għal xi tazza u kif nafu. Mbagħad ovvjament faċli wieħed idur jwaħħal fir-referi għaliex għax ir-referi m'għandu l-ebda sej. Qed tifhem. Tajjeb ngħidu li referi ma jistax jaqbad u jitkellem u ma jew fuq il-medja jew fuq il-xismu jew. Referi qisu dak il-kelb li hemm id-dogsħom. Tifhem, ma jistax jirribatti lura, ġifieri jiena spiċċajt bil-pulizija mad-dar, kienet esperjenza sabiħa lija u fl-istess kien kera l-familjari tiegħi, tifhem. Ħafna nies ma jkunux jafuhom daw. Fatt għalhekk ukoll ħadna dan iċ-ċans illejla biex anke niskopru Eżatt. xi ħaġa iżjed. Punt li semmejtu li kważi il-kiet, il-fatt li referi isu ma tkellem. Jiena fil-fatt Għamil nsegwu l-futbol l-unika darba li niftakar referi ma jitkellem wara logħba kien lura fl-istaġun 2001-2002 Graziano Cesari wara Inter Roma. Folli, kienu rebħu l-Inter 3-1 u niftakar li Cesari kien għala reprimend għaf kien ma jagħmel intervista fuq program popolari ta' dak iż-żmien. Ma tarajx taranti bħala il-fatt li Isu li anke speċjalment f'dinja bħal tal-lum fejn il-medja hija b'saħħitha, social media hija b'saħħitha. Ftaraħ il-fatt li isu referi ma tantx jista' jitkellem favur jew kontra. Taħseb li wasal iż-żmien li anki wara l-logħba ir-referi jitħallew jitkellmu jiddefendu fejn ġieli jkun hemm il-każ. Ngħidlek. Aħna rridu npoġġu il-kuntest kollu fil-lokal apparti x-xena internazzjonali. Aħna huwa pajjiż żgħir ħafna. Aħna ħafna nies jiġu minn xulxin, ir-raħal imisma' ieħor. Immaġina jiena kon naħdem fis-sejls, ġifieri nirrefja ir-Rabat u jaf jumej wara nkun xogħol il-Rabat. Fimt, ġifieri immaġina tirrefja Birkirkara-Belt u la da s-sipruħek qiegħed tagħmel xi sales inti Birkirkara jew il-Belt. Ġifieri aħna żgħar wies anke fil-familjari tagħna, ġifieri għandna min huwa fissat fuq il-klabb tiegħu, ġifieri niftakar it-tiju ċempilli tnej filgħodu għax kien Belt u jgħidhom x'għamiltilna x'saffart, ġifieri immaġina missieri ċempilli ta' fin kien għamel 23 sena jaħdem il-Belt. U jgħid x'għamiltilhom Madonna tgħidu fuqek u speċi nkun ngħidu ta' tixkas speċi jiena xogħli għamilt. Tifhem, seren. Imma immaġina f'kuntest ieħor li referi għamel żball. Illum għandna t-teknoloġija li splodiet, ġifieri qed naraw kollox minn kull angolu llum mhux bħal qabel dik il-kamera waħda ċentrata f'nofs il-ground. U jilab l-aspett psikoloġiku, ġifieri jiena immaġinani jien nagħmel żball, noħroġ fil-medja u ngħid isma' wara li rajna l-slow-mo, dil-famuża slow-mo u wara li rajna kollox, jiena l-aspett tiegħi kif se jkun biex noħroġ nirrifletti il-logħba il-weekend ta' wara. Issa aħna mhux qed nitkellmu ħansemmi l-Italja viċin tagħna, jien naf tmur Ruma u titrevilja għal Torin biex tirrefja. Qed tifhem u terġa' tmur Ruma, immaġinaka hawn Malta toqgħod bħali noqgħod Marsa Skala u rrifjajt il-Żabbar, il-St. Patrick's, bipu għadba. Irridu nħallsu leh, kuntest kollu f'kull aspett, ġifieri kemm bħala pajjiż li aħna żgħar u kemm fuq aspett psikoloġiku aħna irreferi kif se jerġa' joħroġ imbagħad fimt biex jibda biex iqum minna s-sitwazzjoni jiddependi għax dana jekk il-logħba tintrebaħ biżball tal-goalkeeper mod, imma jekk il-logħba tintrebaħ biżball tal-uffiċjal dak l-unika goal hija mod ieħor, ġifieri mhix ċajta. Kelli perjodi jien fejn kelli nieqaf pereżempju tliet ġimgħat għax ħassejt li m'iniex qed inħossni tajjeb psikoloġikalment. Fimt, jien naf kemm f'mart fil-familja u kemm forsi xi żball fil-ground li effettwani fil-field of play. Ġifieri
Dan aħna umani, referi huwa uman, jekk ikollu jien naf xi ħaġa żgħira fil-familja għaddejja, mela moħħu mhux qiegħed tajjeb mela l-aħjar hija li ma tmux tirrefja. Tifhem għax ovvjament moħħok mhux se jkun 100%. Aħna żgħar wisqa, u eżempju jiena minn Bormla, però ma kontx nista' nirrefja l-Bormla. Però laqqas kont komdu nirrefja l-Birgu Isla. Għax kien hemm ħafna plejers mislufin il-klabs, allura isni qiegħed home, jiena isni qed nirrefja t-tim tiegħi. Da kollu iż-żminiet jinbidlu vera, però xorta jibqa' l-fatt li parti importanti fl-uffiċjali hija l-aspett psikoloġiku. Jiġifieri kemm qiegħed tranquill, kemm hu preparat psikoloġikalment li ħajħroġ fil-logħba u jikkontrolla, ma ninsewx ir-referi ma jikkontrollax 22 ruħ, 22 plejer. Tifhem, ir-referi speċjalment meta l-logħba hija live ħaj jikkontrolla l dawk in-nies kollha miljuni ħanpoġġuha f'kuntest issa aktar għoli. Champions League, mela jekk saffar ir-referi minn dik il-living room, dak ir-raġel qed jistenna isma' da x'xra, x'ħaj, dak penalty mhux penalty. Jiġifieri darba sibt eżempju jiena kont kelli l-Akkademja tar-Referees u għattilhom anke l-kelb tal-pulizija jollu udnieh x'in iżaffar ir-referi. Immaġina saffar ir-referi u l-kelb tal-pulizija jolla udnieh kien riqed. Jiġifieri daw ukoll speċi kuntest hekk. Allura ma taħsibx li jkun utli li anki wara ċertu logħob referi joħroġ jispjega l-pożizzjoni tiegħu? Mhix daqshekk faċli hemm il-karattri, ġifieri kieku ħanejt jiena fuq, kieku nkun jiena, ġifieri ġieli tajt ma' nies u ngħid isma' jgħaddu tliet ġimgħat ċar ma kienx penalty. U mbagħad inħossni komdu ngħidha iva, jien kont żbaljat. Kien penalty. Imma immaġinak toħroġ tgħidha fil-pubbliku, isplodi s-social media, fuq il-keyboard kulħadd faċli jispara bla doċċ għax nafu għassadi, ġifieri, mbagħad jaħtlu aspetti oħrajn familjari u mhux familjari u noqogħdu sejrin. Mhix daqshekk faċli. Jien personalment ma naqbilx, ġifieri kellna darba kien eżerċizzju Malta, kont niftakar jien kont għadni nirrefja fejn il-ġurnalisti minn fuq kienu jibgħatu karta isfel u aħna nikdbu kumment għaliex ħadna dik id-deċiżjoni. Ħantik eżempju, mela jista' jgħaddi plejer mieħdejk, ikellmek ħażin, turih il-karta l-ħamra, però ħadd m'għanduna x'qal, ġifieri jekk da ma jċaqlaqx idejh. Fimt? Jew ma jirribattix lura b'mod fiżiku, mela inti għalfejn tajtu l-karta ħamra da. X'qal biex. Allura aħna kellna hemmhekk lok ċans fejn nispjegaw ruħna. Ukoll ma rnexxietx għax ġurnalist interpreta mod ieħor, aħseb wara toħroġ fil-pubbliku fuq it-television ħanejtek f'xi programm u tajt isma' jiena kont żbaljat, llum qed narah mod ieħor. Ma narax illi, tifhem, ma narax li taħdem. Opinjoni tiegħi din, ġifieri, jaf jasal żmien ukoll fil-UEFA u l-FIFA jaf jasal żmien illi jkun hemm press conference wara u r-referi jgħid il-pożizzjoni tiegħu x'kienet, imma ambigu naraw. Mela, ħalli nerġgħu morru lura xi ħaġa naqra żjed pożittiva. Kellek xi episodju minn xi logħba li mexxejt jew kont involut fiha barra l-pajjiż li forsi tista' taqsam magħna? Kelli. Kont qiegħed Northern Ireland niftakar u Belfast fejn kien hemm logħba partikolari tlajna, konna nagħmlu exchanges aħna u jiġu referees huma u morru aħna nirrefjaw. Aħna huma jiġu jirrefjaw fil-First Division Malta kienet dak iż-żmien għax kien approximately l-istess livell ta' futbol. U aħna mornem. U jien kelli logħba partikolari fejn kien hemm il-Protestanti u l-Kattoliċi. Ninsejt isimhom, it was a long time ago, u kif ħriġna kelli pleja li ġieħod li bid insomma bħal plejers l-oħra s-soltu baqa' dejda u wara xi 10 minuti da olew tnej bir-ras u dal-plejer għalli tani daqqata minn kif għala lis-sinna ta' qudiem. U vera kellu sidna niesa, ġifieri dax kien daħaqli x'inorini hekk vera kellu sidna. U jien dak il-ħin, ovvjament ma ninsewx il-striking elbowing tiġi weapon ngħidu l-aħna di biex nintik eżempju. Allura dik hija sent off. Imma jien dak il-ħin xejn bdejt inħares mal-art. Ma laqqas demm maħal u ma kellu da.
Jien niftakar il-Fort Official jgħidli fil-communication system, Paolo, dak beda l-logħba mingħajr sinna. Ġifieri dak kien diġà bla sinna. U aħna fqajna nitqu, u dan jgħatlu jien sieri jgħatlu ismatlu jiena naf illi inti ma kellek bdejt il-logħba ġifieri għax dax kien ħadli bidi ma ftax ħalqu, imma fortunatament li r-rab uffiċjal daħaqlu u daraħ bla sinna. Ġifieri laqqas fil-pitch ma kien hemm demm jew ieħor kellu d-demm ma' wiċċu. U aħna kollha fqajna nitqu, allura kelli inti yellow card u mbagħad for unsporting behavior għax provejt ħaqbija. Tifhem. U mbagħad daħaqli ħadli bidi għalli insomma għalli proset ref għalli kif irnexxilek indunajt li ma ndunajtx qedlu għax kont onest miegħu, qedlu jiena għalli l-Fort Official f'udnejja qedlu għax inti li ma tħaqtlix u li sieħbi tħaqtlu. U kienet hekk xi ħaġa ħelwa ta' ġifieri u dan mbagħad tkellimna wara ġifieri ma dan episodju partikolari vera nibqa' niftakru hekk. U kelli każ ieħor fejn ħriġna mill-warming up barra minn Malta jidilli l-Irlanda. U l-keeper ikkikja l-ballun għax beda jitrenja l-kicks, insomma da minn nofs il-ground jitfaħħulu u jerġa' jitfaħħulu u laqatni f'udnejja fejn kelli l-communication system. U jien il-weġġa li ħassejt dak il-ħin, fl-istess ħin bqaj dritt tranquill għax in-nies l-ewwel bdew jgħidu. U mbagħad kien rawni wara ftit qlajt il-di għax kelli nħokka bil-fors daw bdew iċafċfu. Tipo Britanniċi taf inti, dawk it-tip li fihom il-birra, jitqu da ġifieri ma babdew ċamxpunna, insomma. U dħalt fid-dressing room u niftakar għamilt 5 tiem bl-antibiotics jien għax daw udnejja ġabili daqsiex ġifieri għax kelli l-communication set hawnhekk u d-daqqali tani ma mbagħad ħaqna ġifieri daw jibqgħu episodji sbieħ hekk. Sbieħ. Grazzi Paul, semmuħu l-waqfa qasira ta' riklami, ibqgħu magħna għaliex id-dibattitu ser ikompli wara dawn. Grazzi. Resident Evil Remake 4, l-aħħar logħba li Game Breaker qiegħed jippreżenta mal-pjattaformi tal-PlayStation u Xbox u li issa għandu disponibbli fl-istabbiliment tiegħu ġewwa bil-Kirkara, misteri, orrur, biża' jirnexxielek teleb lil Nemesis u sħabu, salva ruħek u solvi l-każ jekk taħseb li kapaċi fittex akkwista kopja ta' din il-logħba ferm popolari qabel ma jkun tard wisq. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek
u tħossuk iżjed aħjar. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn il-lejla qegħdin intervistaw l-ex referi internazzjonali Paul Caruana illi fl-ewwel parti tal-programm diġà kellna diversi spunti interessanti illi qamu u li wkoll ser inkomplu nippruvaw nispolvu ftit iżjed matul din it-tieni parti tax-xandira tagħna llejla. Nfakkurkom li kull min jixtieq jintervjeni jista' jagħmel dan billi jidħol fis-sezzjoni tal-kummenti li għandna miftuħa. S'issa kull ma kellna osservazzjoni minn Dirjon illi tedit ma bediex dik rigward meta konna qegħdin ngħaddu l-aġġornamenti fuq il-logħbiet tal-Ewropa League. L-logħbiet tal-Ewropa League illi bħalissa il-Manchester United minn fuq ma' Real Betis, wieħed b'xejn, gol ta' Marcus Rashford, Juventus Freiburg għada xejn b'xejn. Għandna wkoll il-korrespondenti tagħna Mark Schembri u James Said il qegħdin jaġġornawna fuq dak kollu li qed jiġri f'Turin u f'Manchester rispettivament. Sattant kollha dejja l-logħba minn Premier League Darts bejn Chris Topi u Nathan Espinel. Dan tal-aħħar jgħid vantaġġ ta' 4-1 minn fuq. Pawlu, inkomplu naqra miegħek issa. Illum il-ġurnata kif għadek involut fid-dinja tar-referi? Mela, illum il-ġurnata jiena observer tal-Malta Football Association. Jiena għamilt karriera wara li spiċċajt biex ngħidlek kont qiegħed head of recruitment. Mbagħad tawni fidejja il-Referees Academy fejn għamilt kważi 11 sena dej u ħarriġt madwar 55 referee. Hemm minnhom għadhom għaddejjin, ġifieri tajjeb ngħid li tnejn minnhom issa wieħed leħqu FIFA assistent għandi tnejn li leħqu FIFA assistenti u li wieħed qiegħed fil-core program jgħidulu li huwa sejjer fitri għal FIFA referee. Illum daw sfaxxaw kienu sfortunatament ħabba l-Covid imma mbagħad l-MFA wafqithom ġieri ir-reklutaġġ baqa' hemmhekk imma l-akkademja spiċċat. Illum il-ġurnata jiena osservatur kif qed ngħidlek tal-Premier Malti, ġifieri għandi rol ieħor li għadni involut. Għandalli dejjem issa għanqlet li xiftit tal-kursità. Naraw li referees son wara ċertu żmien jilħqu UEFA jew FIFA refereeing. Kriterju irid ikollok biex appuntu tieħu dan il-grad ħanejdu hekk. Irid ikun għaddew ċertu żmien, irid ikun hemm xi rakkomandazzjoni. Kif taħdem l-ewwel nies l-affett inbidlu drastikament illum. Qabel kienu performance, marki tajbin fil-lokal, tiġi nominatu l-UEFA u l-FIFA taċċettak. Illum l-affarijiet inbidlu. Illum ir-referees jibdew f'età żgħira jekk jista' jkun tant aħjar. Hemm fakultà fejn tmur il-core program, il-core program huwa vast ħafna ta' età żgħira, jkunu referee u two assistant referees. U daw jagħmlu sensiela ta' taħriġ fuq barra fil-UEFA. Ovvjament jibqgħu jiġu osservati, ikollhom mentor tagħhom minn barra minn Malta, jissegwi kemm it-taħriġ kif ukoll it-testijiet fiżiċi, jiġifieri da jintbagħtu kuntatt b'email x'qed tagħmel hemm programm, u mbagħad next step tkun illi mill-core team dejjem jibqa' suġġett il-performances li jkollok fil-lokalità. Fil-lokal, tifhem. U mbagħad l-MFA tinnominak jintażlu persuni fuq il-performances hawn Malta u kandidati u x'ismu u tiġi nominat. Normalment hekk jiġri li l-FIFA taċċettak. Tibda fuq livell żgħir, ma ninsewx li aħna pajjiż żgħir, ġifieri aħna kultanti nista' jgħidux ma mmorrux għal tas-dinja u Champions League. Ma ninsewx li aħna pajjiż żgħir. Ġifieri aħna naslu
sa Wales, Andorra, San Marino, Finland, ġifieri aħna qegħdin f'dik l-erja qed tifhem Albanija. One-off ikollna xi logħbiet imbagħad daqsxejn kbar, ovvjament. U kellna nippruvaw dejjem nibbildjaw xi ħaġa illi ma' pajjiżi kbar, diffiċli u qatt ma rnexxielna. Anke exchanges, ġifieri qatt ma rnexxielna nimmorru f'pajjiżi kbar. Ovvjament il-pajjiżi kbar qishom jibżgħu ma ninsewx il-livell tal-futbol tagħna, ġifieri impruvjajna, però jibqa' l-fatt illi il-nazzjonal jirrifletti ħafna pereżempju fejn qabel konna naqgħu 4 b'xejn, 5 b'xejn, 6 b'xejn. Forse llum impruvjajna, imma xorta jibqa' l-fatt illi ikun hemm il-livell tagħna sfortunatament kuljum. Hemm ħafna nies li qed jippruvaw jagħmlu l-almu tagħhom, ġifieri jiena anke nħares anke lejn l-MFA. Il-livell tagħna huwa tajjeb, ġifieri il-livell ta' referees huwa tajjeb. Jien meta nikkompara ma' barra, għandna referees bravissimi ħafna ġifieri. U da bħal kollox, issib minn kollox imbagħad u għandek livell ta' referees u għandek livell. Sfortunatament aħna umani, referee huwa uman, ma ninsewx li d-deċiżjoni hija split of a second, il-referee qed jiddeċiedi waqt li qed jiġri, waqt li għandu pressure fuqu, irid jaħseb, ma ninsewx illi qed tiġri qed titlef ċertu enerġija, ġifieri tidħol l-aspett fiżiku, kollox ma kollox. Ma dejjem fuq bażi ta' performance. Jekk m'intix tajjeb fil-lokal, mela m'intix tajjeb biex tirrefja barra. Ġifieri aħna anke l-FIFA referees li għandna preżenti, jekk għaddej minn perjodu ħażina u Malta, ma jistax imorru barra minn Malta. Biex inkella ħajrifletti ikra fuq il-pajjiż tagħna. Performance li dejjem ovvjament hija ħansejħuluk il-miżin biex tkun tista' tgħinek tavvanza jew le. Għandna messaġġ għalik mingħand Daniel il-Pritma li hija fejn qed jgħidilna illum għandek mistieden top, insellimlek Paul. Nsellimlu naf il-Daniel sew jiena. Sfortunatament iżomma l-Inter dak, ma le niċċajta. Ma minn is-som. Tistgħu xi tim partikolari? Sorry? Issegwi xi tim partikolari barra minn Malta? Insegwi kif għatlek in-Newcastle u l-Juventus jiena. Ma naqbad ftit ma l-Priti ġifieri fuq l-Inter kultant. Ma insomma. Insellimlu minn hawn. U anki min-naħa tiegħi wkoll insellem lil Daniel. Kellek xi referi barrani jew forsi anke lokali li kont ħares lejn bħala ispirazzjoni. Bla dubju jiena lija wieħed mill-aqwa referees li dejjem rajt barra minn kull aspett ta' ġifieri jibqa' Pierluigi Collina. Collina għalija jien kien hekk simbolu ħafna, kien bniedem kelli sfortuna niltaqa' miegħu Malta, kellimna kemm il-darba ġie jagħmlilna seminars ġew Malta, bniedem assistat ma nafx kif ħan iddeskrivih hekk minn kull aspett fiżiku, intelligenti, kif wassal ibieħlek il-messaġġ, ġifieri ma ninsewx li referi irid ibieħ l-oġġett ukoll, ġifieri anke mal-plejers. Allu rispett kien jigwadanja rispett kbir dan, ġifieri anke jagħmel żball ukoll ħjaċċettaw il-plejers, ġifieri kien jispjega ruħu dak il-ħin niftakru dak il-famuż logħba tal-Milan li kien marek Minister żball il-Milan kienu mar fuq il-bankina, jispjegalhom x'ġara u ma ġarax. Da femuh ġifieri Malta kien hawn referees ukoll li pereżempju Charles Agius jiena kont naraħ ukoll hawn Malta hekk bniedem li kien jasperani ħafna anke l-mod kif ikellmek, kif jigwidak. Kien hawn oħrajn, ġifieri però partikolarment bħala persuna hawn Malta Charlie Agius kien bniedem ftit minn kollox, qed tifhem kellu ftit minn kollox ħanejtek. Mela, għandna aġġornamenti oħra minn Old Trafford fejn Ayouz Perez drop draw għal Real Betis, Manchester United 1, Real Betis 1. Issa aħna nitkellmu ġejja domanda oħra f'rasi. Semmejt il-Collina. Semmejt il-Juventus. Issa, tiftakar dik il-famuża logħba naħseb
ta' meta Collina baqa jirrefja fix-xita dik il-famuża logħba Perugia Juventus. Li Sewa. kont int, x'kont tagħmel? Mela, jekk nitkellem b'qalbi, Le, titkellem tajjeb, le, le. fejn il-punt. Mela, ħanajdlek. Jiena ħanajdlek, jiena kelli okkażjonijiet fejn fil-refi fil-li neżel Duluvju. Mela, id-deċiżjoni ta' referi dak il-ħin, ħanpoġġija f'dal kuntest, hija li jekk ir-referi jara li l-ballun ħajibqa' jirrolja, fimt? Ir-referi obbligati kompli l-partita. Però once il-ballun ħajjieqaf, tifhem, ħajjieqaf, mhux ħajjibqa' jirrolja, hemmhekk iċ-ċirkostanzi huma differenti. Ma ninsewx illi ir-referi obbligati waqaf il-logħba biss jekk ma jħossux qed irrefja safe, l-environment huwa safe. Pereżempju jien naf dew is-sajjetti. Mela allura bla dubju ħajkollu jaqaf ir-referi. Però jekk qed iberraq biss, ma jistax waqaf il-logħba. Ġifieri issa jiddependi fil-ma kontest, fil-lokal mod u fil-xena internazzjonali mod ieħor. Ġifieri fix-xena internazzjonali ma ninsewx li għandek supporters li triviljaw ħalsu l-lokandi, ġifieri eċetera. Jien naf trains tickets u whatever. U fil-lokalità f'kwarta wasalt 20 minuta wasalt id-dar, ġifieri u mhux se taqa' d-dinja. Xorta jgorru ta' ġifieri xorta ħajkun hemm kontroversja iktar u iktar jekk hemm tim li qed jirbaħ. Għax dik hija xi ħaġa oħra mbagħad ma ninsewx kif irid jerġa' jibda l-logħba referi. Qed tiġi baqalek 10 minuti, jintlabu biss dak l-aħħar 10 minuti. Jekk il-ballun kien barra fit-throw-in, il-logħba ħatibda minn hemmhekk. Ġifieri f'kollox dejjem iddur qisha ir-rota ma l-istess persuna, ma dak ir-raġel li qed miskin fin-nofs u jħajjara kif ħajħu deċiżjoni. Ġifieri insomma jien kont iwaqqafha dik il-logħba dik inhar m'hemmx dubju. Mela, messaġġ ieħor minn George Caruana, Molto preferi għax rabba oxra ġungla ta' Paċa Grasso. Hija verità, ġifieri jiena naħseb naħseb l-iktar referi. Paċa Grasso ma kienx il-ground faċli mill-li nisma'. Żgur, hemmhekk meta kien ikollok, pereżempju, jien naf tiġini f'moħħi Zejtun Ħalaxa, Third Division. Gwerra, in a sense. Burzebbuġa Ħalaxa, pereżempju, kien niftakar Gżira Santa Luċija kienu għadhom fis-second. Tifhem, hemmhekk jiena kont l-iktar referi li kontrolla l-partiti ta' iż-żmien tas-second u third division. Kont l-ewwel referi li rrefjajt is-Centenary Stadium jien u kienu għażluni l-klabs, ġifieri dik kienet għamet daqsxejn kontroversja wkoll għax il-klabs idu lili isom ftehmu imma mbagħad kien hemm min fil-MFA ma rridx lili. U għallu li għaliex jażlu huma dawn ma nażlux aħna. Mbagħad id-Dr. Joe Mifsudi kien niftakar kien qal le. Mela daw jixtiequ li Paul Caruana mela ħnibgħatu l-Paul Caruana. Tifhem, ġifieri kienet ċismu. Imma insomma, dak kien il-passat. Naħseb li huwa kif ma tispjega. Xi ħaġa li tibdil b'ċertu pride li għandek il-klabs illi qed jinsistu tmexxi. Ekku. Game aħseb wara din li kienet l-ewwel ċentenarju. U ngħid illi min ħareġ jirrefja minn ġo Paċa Grasso, iva ħareġ b'saħħtu. Jiġifieri hemm ħafna oħrajn u Marco Borg, Asnajdle Chris Lautier, Roberto Bontempo, ġifieri kienet era dak iż-nies fil-Mallija kien hemm ħafna oħrajn qasa. Min ħareġ minn hemm iva ħareġ referi b'saħħtu ħafna, ġifieri mhux faċli tieħu deċiżjoni hemmhekk ġo Paċa Grasso meta għandek in-nies miegħek hemm kważi qegħdin fil-ground għall-Istadium Nazzjonali ta' Qali mimli pulizija u qegħdin hemm fuq, ġifieri is-safety kienet differenti dak iż-żmien. Esperjenza li tixtieq tirrakkuntalna minn Paċa Grasso qegħdin fiż-żifna. Iwa jien kelli esperjenza, jiena dak iż-żmien kont nirrefja lil Birgu u l-Isla, wara tant snin ħadta dik id-deċiżjoni mbagħad li dan. Però jien niftakar kelli l-Birgu mal-Isla u jien minn Bormla. U kont għandni nibda u għad tisma' jiena nirrefja il-logħba u kienet xi logħba niftakar
L-Birgu rridu xi punt biex jisalvaw u li jislu ovvjament kienu minn tafu allura kien hemm dik li x'isimha u niftakar fejn qatt ma ġie l-ground missieri u naf li kien żgħir nara l-missieri deħel il-ground. Spiċċat il-logħba, daqat frokna, missieri kien ġel kwiet, insomma, qatt frokna u jien iktar kien moħħni fih milli f'din l-imbirka logħba. Ovvjament mbagħad jibdew jajruk, daħlet fil-kredu l-kunġezzjoni miskina, ma taħti xejn, is-soltu. U x'ismu, ġieli kienet esperjenza naqra x'ismu dak iż-żmien, imma normali għalina, mhux hekk ġieli. Mela, domanda qabel ma nkomplu fuq l-aġenda tagħna, Daniel Mallija qed jgħidilna saqsih ta' Ronaldo jekk jogħġbok. Daniel, ma nafx jekk intix qed tirreferi għandek il-famuż episodju Juliano Ronaldo Juventus Inter ta' 98. Nafx tix tikkonfermalna qabel ma nieħdu l-opinjoni ta' Pawlu fuqha, bissa sakemm nerġgħu nirċievu mingħand Daniel, ejja ħan inkomplu naqra fuq domandi li preparajnilek. Pawla. U issa ejja nitkellmu ftit fuq l-aspett tekniku tal-logħba mill-lenti tagħkom tal-uffiċjali. Tkun il-preparazzjoni tar-referi qabel il-logħba. Ħanajdek interessanti l-mistoqsija di ħafna nisa qasja fuqha ġaqas għandhom id-dea x'involvi. Mela, il-logħba ta' referi tibda Tuesday. Għaliex Tuesday ir-referi jirċievi email, dak iż-żmien konna nirċievu karta bil-posta, llum nirċievu email. Anzi llum fuq il-portal qiegħda, ġifieri hemm fenda portal għas email terġgħu tgħid. U titla' fuq il-portal min huma referees. Tibda il-preparament tal-logħba. Ma ninsewx illi jekk ħaterraw fil-refja Birkirkara belt mod. Però ħadd ir-refja jien naf Birkirkara b'kull rispett ta' ġifieri qed ngħidlek u l-Gudja jew ma nafx min qiegħed l-aħħar bil-klassifika hija mod ieħor. Però kull logħba fiha preparazzjoni differenti. Hemmhekk tibda l-preparazzjoni. Ma ninsewx li referijiet basically jitrenja kuljum. Illum jitrenjaw mal-coach, ġifieri l-MFN dal-coach ta' referees. Jiena li kont nagħmel kont jiġi l-appointment inħares lejh u ngħid il-laħwa dinja taħraq din logħba, fimt? Inħares lejh klassifika nara x'plejers għandi se jkolli, x'karattri se jkolli, ħajkollok dak il-tip ta' plejers li tittara kif ħataġixxi magħhom. U tara wkoll min se jkollok miegħek, ma ninsewx hemm teamwork. Jiġifieri inti jaf għandek għandek assistant referee li għandek 80% moħħok mistrieħ, però jaf għandek assistant referee li taf li ħaħroġlok imwerwer. Ma inti daħad qod il-ħin kollu moħħu fih, ġifieri. Illum għandna rab uffiċjal li tgħin ħafna wkoll imma hu rol importanti. U mbagħad tasal il-partita, ġifieri jiena li kont nagħmel jekk ħan nirrefja l-ħadd missif filgħodu nispiċċa ġoddar, noqgħod għall-kwiet biex kemm jista' jkun ma niltaqax ma' nies speċjalment kull logħba taħraq. U noqgħod għall-kwiet satej qabel nitlaq lejn il-ground, ġifieri nasal kmieni, kont nikol tajjeb, il-mara kont ngħidilha minn ċempel jien mhux out biex bux, ma nafx fejn mar, ġifieri biex ma jkunx hemm xi tip ta' abbużi għax kont nibża minnhom ukoll, aħna pajjiż żgħir ma ninsewx. Imbagħad toħroġ għall-partita, ġifieri il-partita mbagħad tibda l-logħba jkun hemm episodji li kont nagħmel jiena li fil-halftime ma jiġi diskuss xejn negattiv, jiġifieri fil-halftime tgħidli x'rajt daqqa ta' ponlem u rajt xi ħaġa hemmhekk. Dika tgħidli fil-field of play mhux fil-halftime, tifhem. Fil-halftime nitkellmu biss fuq affarijiet pożittivi. Mbagħad wara l-logħba isir evaluation, jiġifieri il-rol tiegħi li għandi llum jiena huwa li mmur nosserva r-referee minn aspett fiżiku, mill-loss of the game, mill-aspett tekniku, nara l-assistenti, teamwork, cooperation, personalità x'kien hemm, ir-running, il-fiżika u kollox. Mbagħad iksir debrief wara l-logħba fejn niddiskutu aħna jekk kienx hemm xi deċiżjonijiet kruċjali li ma teħdux tajjeb jew teħdu tajjeb ukoll, mhux bil-forsi affarijiet negattivi. Xi dubji li kien hemm, forsi kien hemm dubju ta' tkeċċija li ma saritx. Jiena nirrikorri mbagħad anke għal video clips li jkolli li nkun nista' nara fejn niddiskutihom ma' referi anke forsi jumej wara jew tliet wara u jsir rapport. Referi jagħmel ir-rapport tiegħu, però jien nagħmel rapport fuq ir-referi, l-assistant referi sul fourth official. U toħroġ famuża marka biex ngħidu hekk, marka.
Aħna ma nkunux qegħdin hemm bit-tromba biex nsibu l-iżbalji ta' referees laqqas. Imma nkunu hemmhekk biex nagħmlu fine tuning biex ir-referi ngħidu isma' kieku mort iktar fid-diagonal, ma kontx u għamil dik in-naqa change of speed, ma taħsibx li kont tiġi iktar qrib is-center forward fil-kaxxa u għalek u kont qiegħed 10 metri l-bogħod pereżempju għalfejn saffar dak il-penalty meta qbad nofs il-ground. U niddiskutu dawn l-affarijiet, imma l-preparamenti mhumiex ċajta. Mhumiex ċajta, ġifieri isiru technical meetings u mbagħad ma' referees kollha l-elit u l-ewwel klassi u t-tieni klassi u trainees, u jaraw clips tal-lokal u ta' barra minn Malta biex jitalmu minnhom. Aħna wkoll ikollna technical meetings fejn niddiskutu x'nistgħu ntejbu fir-rol tagħna, ġifieri mhix ċajta. Jien nista' ngħid li għamilt 20 sena maqtuħ mid-dar ħajti mit-tnejn sal-ħadd futbol. Futbol, ġifieri nuqqas ta' referees hawn ħafna, ġifieri ma tantx hawn referees fil-verità, ma jleħqux mal-appointments li kun hemm. Nafu li ħafna logħba u Malta, ħana Malta għandna esaġerat ta' futbol. Li titlaq fil-mezza, fil-jask u l-amateurs u qas ngħidlek, ġifieri u l-UTFA bibew ħafna futbol imma jleħqux, ġifieri u ħajja żmien li qas jkollna numru biżżejjed ġew m'għandniex u qas jkollna ġifieri. Għax mhix xi ħaġa faċli u biex tkun referi tkun b'saħħtek psychologicalment, għax fiżikalment kulħadd jista' jkun b'saħħtu, imma mhix ċajta. Hija diffiċli għall-uffiċjal li jżomm kalm mument fejn ikun qed jieħu deċiżjoni importanti. Minkejja tista' tgħid il-pressjoni ta' ground sħiħ. Eżempju, għandek forma l-kaxxa li qiegħed 50-50, għandek team A, partitari, players, dirigenti, qed jafsu għall-penalty, team B l-istess partitari, dirigenti, players, qed jafsu biex ma ssaffarx il-penalty. Kemm hija diffiċli illi f'dak il-mument uffiċjali irid iżomm kalm. Mela ngħidlek jiena dejjem ngħid illi x'naħseb jiena u nemmen lek għandu jkun ġifieri. Jiena qatt ma kelli gris. Jew abjad jew iswed. Qed tifhem, ġifieri jew ħansaffar penalty għax għajnej jaraw hekk u ovvjament ċert minn dak li qed nara jew mhux se nsaffar xejn. Issa, hairline decisions biex ngħidu hekk ħajkun hemm. Hemmhekk jidħol l-esperjenza li jgħidu jiena kont inħares lejn buying time. X'inhu huwa l-buying time sakemm jasal li dak is-sinjal fejn nikkonferma mal-assistent tiegħi. Issa dak iż-żmien ma kenniex communication system biex illum hemm privileġġ kbir li inti tgħidlu isma' barra jew ġewwa. Qed tifhem u jgħidlek le ġewwa mela inti 50 sekondi komunikajt pop u saffart il-penalty. Dak iż-żmien konna nużaw discrete signal jgħidulu. Jiġifieri jekk kien fuq ġewwa titlaq tiġri fil-bandiera tal-corner, però jekk kien fuq barra tagħmel 4 passi l barra mill-kaxxa. Jien inħares lejk u ħanieħu deċiżjoni miegħek flimkien. Ġifieri mhix faċli. F'ħafna affarijiet, ġifieri jaf għandek karta ħamra, mela għandek min qed jgħidlek taħdaqqa ta' minkeb, fimt, u min qed jgħidlek isma' laqqas biss missu. Issa hemmhekk ir-referi l-qawwa tiegħu ġifieri li stick to it u jgħid isma' jiena rajtek u dik id-deċiżjoni. Issa tkun hemm umiltà wkoll ta' ġifieri kien hemm ċirkostanzi fejn pereżempju, ħantik eżempju konkret illi nagħti corner pereżempju l-aħwa ninduna ngħid dak goal kick kien żgur mhux forsi. Allura hemmhekk tittuża naqas sens komun u tgħid isma' fil-kaxxa nafu kemm ikun hemm ġbit u nimbotta u jagħmel u fil-flight tal-ballun aħna jiena x'kont nagħmel insaffar goal kick. Il-players kienu jitbismu induna jtrefu li kont żbaljat. Kont ngħidilhom iva u m'għandix dubju għax jiena qased tintrebaħ logħba bl-iżbal tiegħi li ninduna bih dak li jien nħalli għaddejja ġifieri, tifhem. Mhix ċajta wieħed qed jaħdem fuqha dak hija parti mill-preparamenti anzi. Li inti sejjer bil-kirkarabell underground mimli, taf li ħatara s-sitt niżlin, taf li ħatisma' nies jgħajruk, għadek qasrix fil-pitch u hemmhekk jidħol l-aspett x'ismu. Semmur għottin waqfa pubbliċitarja illi għandna għal-lejla
L-intervista ma' Pawlu Karwana tkompli wara dal-buk ta' reklami, u għanna xaħġa għanna u kol iżjed domandi minn segwaċi tagħna, voldiri ibqgħu magħna għaliex dal-waqt nerġgħu nkunu magħkom. Resident Evil Remake 4, l-aħħar logħba li Game Breaker qiegħed jippreżenta mal-pjattaformi tal-PlayStation u Xbox u li issa għandu disponibbli fl-istabbiliment tiegħu ġewwa bil-Kirkara, Steri, Orrur, Biża, jirnexxielek teleb lil Nemesis u sħabu, salva ruħek u solvi l-każ jekk taħseb li kapaċi fittex akkwista kopja ta' din il-logħba ferm popolari qabel ma jkun tard wisq. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Danny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merħba lura t-tielet parti tal-programm botta u risposta tal-lejla fejn flimkien ma' Miri Antonello Abela l-lejla qegħdin nintervistaw lill-ex referent internazzjonali Paul Karwana fejn qed inqajmu diversi wkoll spunti fuq il-logħba tal-futbol mill-lenti tal-uffiċjali. Qabel xejn xi ftit aġġornamenti wkoll UEFA Europa League tmiem l-ewwel taqsima Juventus xejn Freiburg xejn, Manchester United wieħed Real Betis wieħed, Sevilla xejn Fenerbahce xejn, Shakhtar Donetsk xejn Feyenoord xejn. UEFA Europa Conference League Fiorentina xejn Sivasspor xejn, Lech Poznan wieħed Dżugajdens xejn, Basilea 2 Slovan Bratislava wieħed, Gent wieħed, Basakexir wieħed il-lobit kollha qegħdin fil-ħin tal-mistrieħ. Mill-Premier League Darts, Nathan Espinel jirbaħ 6-4 kontra Chris Dobie bħalissa dejja l-logħba bejn Michael Smith u Dimitri Vandenberg bir-riżultat ikun dak ta' 2-0 bħal favur Bully Boy. Inħeġġukom ukoll biex tkomplu tinteraġixxu magħna u ukoll permezz tal-kummenti fuq il-sezzjoni
is-sezzjoni li għandna miftuħa ma' din ix-xandira. Mela, Daniel il-Pritmalija fil-fatt ikkonferma li xtaq jisma' minn għandek fuq dak il-famuż penalty ta' Juliano fuq Ronaldo ta' Juve Inter 97-98. Jekk fil-ferma tiegħek kellu xjenata jew le? Ħanibdew. Għas tiftakru ta' onestament l-episodju ġieri nsejtu by far nsejtu. U kumment ieħor mingħand Sasha Slivak Notice fejn qed jgħidilna li tas-siġġiet nislim fil-ground naħseb li kien qed jeżaġeraw, qed inkun naqra diplomatiku fil-kumment. Sasha kien naqra radikali, ma nafx forsi twieġbu dan is-semmieħ. Immorru lejn l-80s u 90s. Mux siġ biss kien konna naraw niżdin, ġifieri anka madum tat-toilet tal-ħajt, ġifieri, rajt jiena, insomma, u katuba fil-field of play spiċċat ukoll fil-pitch, katuba tal-banda, nirrispetta l-opinjoni tiegħu wkoll jiena. Illum minbidlu l-affarijiet u m'għandniex bħal qabel, ġifieri tifhem. Eżatt, mela, lura għal-domandi tagħna. X'ikun qed jiġri fid-dressing room tat-tern arbitrali qabel wara l-logħba kif ukoll fil-tal-mistrieħ li jkun momenti. Mela, qabel il-logħba jaslu uffiċjali, illum il-ġurnata jkun jafu minn huma minn qabel, jagħmlu il-warming up, ġifieri hemm area posta fejn jagħmlu l-warming up għax ma ninsewx li l-uffiċjali huma atleti wkoll bħal players, irri jippreparaw għax faċli tweġġa'. U mbagħad hemm il-pre-match talk jgħidula, il-famuża pre-match talk li hija importanti ħafna. Ir-referijiet jipprepara pre-match talk tiegħu. Fuq bażi ta' kif ħajikkomunikaw bħala teamwork, mela eżempju minnhom kif qed ngħidu illi jekk hemm hairline decision jekk hux penalty jew barra jew kaxxa jew barra kaxxa jew ġewwa jew free kick. Jiena minn għandek nistenna li tkellimni mill-ewwel fuq il-communication. Ma ninsisa tgħidli barra, dik hija parti mill-pre-match talk. Pereżempju balloon go jew no goal. Faċli jfixkel ir-referi jekk ħanoqgħod ngħidlu no goal, fimt? X'ħaj jisma' fuq id-nejn referi huwa il-kelma kbira goal. Fimt? No qasjati kasa. Jien ma kontx dik kont ngħidlu isma' li tgħidlix no goal. Li għajdli jekk daħal biss goal. Once li ma tgħidli xejn, mela allura ħanħallilu għaddejjed, tifhem għax inti dik li ħad tisma'. U din hija parti mill-pre-match talk, pereżempju, għajdli jekk tara xi ħaġa minn warajja. Ma ninsewx lek il-blob qed jintlab naħa ta' field of play, mela l-assistant referee li ieħor iktar aktar tranquill li jista' josserva. Qed tifhem. Referee jista' jiġi crowded, pereżempju, jduru miegħu ammont ta' players, mela allura we make sure li niffurmaw triangle biex aħna l-erba' li aħna nkunu nistgħu kemm jista' jkun ir-rab uffiċjali jibqa' josserva l-bankina, il-benches biex ngħidu hekk, imma l-assistenti jieħdlu fil-field of play u jaraw li josservaw dik il-persuna li għadha qed tiġġieled jew kriat il-ġlieda, tifhem. Ġifieri din hija parti mill-pre-match talk. Pereżempju fil-halftime mbagħad isir recheck tal-yellow cards li jingħataw in-numri, pereżempju kellna każi fejn ħadd manduna illi l-kick-off bdija team A u fil-halftime il-kick-off reġa' bdiet minn team A. Għax ħadd ma ħa nota qed tifhem illi team A beda l-kick-off. Kellna każi jew Malta ġifieri partikolari jiena niftakar. Mhux ħadd insemmihom imma kellna każi pereżempju fejn ħadd manduna li l-logħba bdiet b'12 flok 11 plejer. Qed tifhem, ġifieri kien hemm injury, il-plejer mweġġa' id-dewwa imma baqa' fil-pitch of play, fil-pitch, u l-coach malaj għamel substitution. U daħal u liħor kien għadu hemm. U spiċċat intlabet il-logħba ftit minuti b'12 plejer. Għasħat ma ta' każ. Daw diskussjonijiet li jisiru recheck
x'qed jiġri fil-half time, jiġifieri ngħidu isma' proset nibqgħu kif aħna, okay, issa fid-dur il-logħba ħadd iżdied il-pressure, jidher li pereżempju Birkirkara tilgħu l-offside imma l-Valletta mhux tilgħu l-offside, mela allura ġej aktar pressure fuq l-assistent ieħor u jsiru dat tip ta' diskussjonijiet. Wieħed forsi jaħseb nara wiċċu hekk hemm inbiddel il-kit, insomma. Wara l-logħba hija storja oħra mbagħad. Wara l-logħba hija sfortunatament jekk ħajkun hemm episodji li huma kruċjali hemmhekk ħajja skit perfett jew jaqskit perfett fid-dressing room, jew inkella faċli wieħed jgħid isma' jiena ma rajtux da, u l-ieħor jgħidlu isma' quddiem għajnejk pereżempju ma stajtatli u jaf fin u mela l-aħjar li jien kont nagħmel illi kemm jista' jkun l-ewwel neħdu shower, ħanikkuljaw ftit, nbidlu u mbagħad niddiskutu. U hemmhekk jidħol l-observer u mbagħad u flimkien tinħoloq din id-diskussjoni li jisma' jekk hemm żball naraw x'ġara, neva nagħmlu evaluation tiegħu, x'mar ħażin, x'mar tajjeb, jekk ma jkun hemm xejn fil-logħba, wieħed jagħmel recheck tal-yellow cards tan-numri tal-ħin u l-offiża li tkun ġrat, u naraw li l-plejer huwa identifikat tajjeb, jekk hemm każi fejn ir-referee ħajrapporta pereżempju minn aspett ta' supporters, ta' spettaturi, wieħed jindaga u jaqbel, insomma, ikun hemm Marjana qatqila ġieli ta' ġifieri jiddependi xi jkun hemm mhux hekk, jiddependi. Mela, ċevejna wkoll messaġġ ieħor mingħand Mark Xkembri li nixtieq ukoll nirringrazzja u nsellem Mark li bħalissa wkoll qed juħsib iżomm naġġornat fuq Juventus Freiburg, mbagħad se nkellimkom iżjed tard meta se jkun qiegħed jirritorna fil-Kamra Sportiva. Pawlu Mark qed isaqsi taħseb li l-aktar arbitraġġ kontroversjali li qatt rajt kien fil-logħba Italja-Korea t'isfel tat-Tazza tad-Dinja tal-2002? Bla dubju li naħseb dak ġraw episodji li ħanejtek ixxokkjaw id-dinja. Mod partikolari il-min vera jħobb il-logħba tal-futbol. Jiġifieri dal-famuż referee qed nipprova niftakar x'ismu bħalissa. Byron Moreno. Moreno, eżatti, jew kienet joħlom, insomma ħarġu ħafna affarijiet fuq wara mbagħad illi kien hemm. Is-swed ma jridx jinsab. Vera l-arbitraġġ kien li kien. Imma jiena niftakar sallum il-ġurnata l-Vieri jiġi ballum letteralment ġiex metri kemm jitfgħu ġewwa u spara smewwiet. Jiġifieri minix ngħid m'għandux tort Moreno, anzi, biss jiena inħobb l-istampa tiegħek kollha. Mela ngħidlek forsi ħafna nies ma jafux dana fejn hemm l-aspett uman jidħol kollox. Jidħol l-aspett ta' pika ħanejtek ta' reliġjon, ta' kulur tal-ġilda, ta' pajjiż li ġej mill-East kontra pajjiż li qed jilgħab jinnaf minn Skandinavja. Hemm ħafna affarijiet fil-UEFA, fil-FIFA, forsi n-nies jgħidu ma kif jista' jkun ma marx jara l-VAR, ma mbagħad forsi mhux qed jaħsbu li min hemm fil-VAR huma klieta minn nies li ġejjin li huma Spanjoli, mela jekk jien qed jilagħbu l-Italja mal-Ġermanja u nara l-klassifika kif qiegħda jew ma min nistgħu niġu fit-tielet round u seba' u da. Jien nħobb inġib eżempju bil-Eurovision. Once tibqa' kif mhux ħanidħol fil-Eurovision ta' ġifieri, imma kulħadd jara bajn qiegħda. Aħna ngħidu kif jista' jkun dak, ma tinsiex li r-Russja nqasmet. U forsi aħna ngħidu m'għadhomx ħbieb. Ma fl-istess ħin fdaw xulxin. Jidħol kollox fiha din. Kollox, ġifieri anke aħna u Malta ġieli darba minnhom kellna l-logħba nazzjonali u bagħtulna referi Tork. Issa jew baqa' jiftakar l-assedju l-kbir da, jew kien qed jiġġennem fil-ground ta' xina kont hemm, bdejt ngħid dak kif jista' jkun. Ġifieri vera firet la bit-time tiegħi il-Nazzjonal Malta,
Ma nafx, ġifieri hemm ħafna elementi x'wieħed tifhem. Mela, xi ħaġa li hija kwestjoni kemm xejn taħraq fost ħafna nies. Il-VAR. Ħsib li din l-invenzjoni qed tgħin jew qed tellef fil-klassi arbitrali attwalment? Mela ħanejdlek jiena kelli mistoqsija, ma nafx meta bdiet il-VAR 8 snin ilu, jien naf 5 snin ilu whatever. M'inhiex eżatt intis fid-data. U l-ewwel ġurnalist staqsini qal li taqbel mal-VAR qed le. U jien nibqa' ngħid l-istess ħaġa. X'qed jiġri? Kif qed nara jiena mill-perspettiva tiegħi. Hemm referees illi kif jesqu fil-kaxxa l-kbira, fimt, qed jieħdu d-deċiżjoni akkost li jafu li jista' jkunu żbaljati għax għandhom moħħhom mistrieħ illi ħajmorru jaraw il-VAR. U hemm referees qed jitwerru ta' jeħtlu fil-penalty area. Għaliex? Għax ma ninsewx, ħanerġa' mmur ftit lura x'għadd fil-bidu. Għaliex immaġina jiena qiegħed il-Bernabeu fejn hemm 90,000 ruħ u nsaffar penalty. Tajjeb, u f'daqqa waħda isejħuli f'udnejja u jgħidu li isma' ejja l-VAR. Biex tifhem control check. U inti tmur tara l-VAR mela għandek nofs qed jaqblu miegħek u għandek nofs li mhumiex jaqblu miegħek. Però inti tinduna li int tkun żbaljat u f'daqqa waħda għamilna dal-famuż sinjal u rejna li ħatati fawl bil-kontra flok penalty. Jiena il-domanda tiegħi hija di hemmhekk l-aspett psikoloġiku fejn qiegħed. Kif ħajibqa' jirrefja referi? Qiegħed jiġi effettwat minnha di? Għax rajna każi fejn rajna penalty ċar u laqqas biss mar jara l-VAR ir-referi. Għaliex ma marx jara l-VAR? Għax qed jibża li hu inċert minn dik il-deċiżjoni jew jaf tiġi kontrih, kif se joħroġ minnha wara mbagħad fl-aspett psikoloġiku, x'se jiġri? Issa mbagħad għandek referees li jaqbad isaffar okej ħanara l-VAR, jmur jara l-VAR isu xejn mhu xejn, u jekk qed ninnotaw f'pajjiżi differenti l-implementazzjoni qed tkun differenti. Għax jiena nsegwi futbol Taljan, ishom it-Taljani l-għaxqa tagħhom imorru fejn il-VAR hekk, mhux il-ħin kollu mhux dejjem. U mbagħad tara referi Ingliż pereżempju, il-futbol Ingliż u tajt da bis-serjetà ġifieri laqqas indenja ruħu ma jara l-VAR, qas indenja ruħu. U għalhekk in-nies ishom tgerfxu u ma ninsewx illi qed jinqeret l-aspett uman. L-aspett uman jiġifieri jiena qed nara offside pereżempju situations illi fuq 2 millimeters qed nitkellmu, subajħ il-kbir. Qed inħassru gowl fuq ma nafx ġifieri jien personalment ma naqbilx jiena nemmen fl-aspett uman, deċiżjoni qiegħed hemm ir-referi ħalli jirrefja bil-kwiet. Issa tgħidli hemm il-miljuni involuti u hemm ħafna flus involuti. Okej, fair enough, imma risqin bil-mod il-mod qisna u hemm ħafna affarijiet li ħajinbidlu ta' wkoll, ġifieri jidher li issa daħal Van Basten fix-xena kollina movie donnu telaq mill-UEFA, mill-FIFA u ma reġgħu fil-UEFA. U ġifieri hemm nies oħrajn li qegħdin bidejat ġodda, għandek il-David Ellery famuż ħafna da l-għaxqa tiegħu qisu jbiddel ir-regoli. Ma nafx imma insomma l-Ingliżi famużi wkoll għal dal-affarijiet. Qed jissemmew ħafna affarijiet reġgħu issa, mid-dera ġie l-antika reġgħet qisha l-offside, l-interpretazzjoni tal-handball f'daqqa waħda qisu issa ngħidu mela once li mismalit kif inhi jekkux kabbarna l-ġisem tagħna x'kien ftaħna jdejna jew extended arm. Ġifieri mbagħad tara-referi saffar, referi bisu xejn mhu xejn. Sfortunatament jiena lija l-VAR qed toqtol ftit il-logħba tal-futbol. Ħarnet, għandek xi messaġġ li tixtieq twassal lil min qed isegwi dan il-programm jekk jogħġbok? Ifhem, jiena kelli karriera ta' 20 sena, ġifieri kibirt fiha, tallimt ħafna kuntatti, karriera ta' dixxilpina, switni ħafna fix-xogħol tiegħi f'kollox ġifieri. Mhix faċli, ġifieri
tkun tafa xi xdieħel. Nista' ngħid li dort id-dinja jiena fis-sifel hemm sifel law. Ejja karriera sabiħa u inħeġġeġ iwa. Jien dejjem nagħmel l-istess appell. Ejjew nħarsu ftit x'qed jiġri fiż-żar tagħna. Jiena nisma' ħafna nurseries, pereżempju ġieli nkun qed nosserva, jaqbadlek il-coach għandu 20 tifel, jażellek l-aqwa 11, però id-disa l-oħra jħallihom frokna, itihom naqta' bieb u ballun għax isu qed jinduna l dawn mhux tajbin għall-futbol. Mela għax ma naqbduhomx il daw u nħajruhom minn età żgħira, isma' inti mhux se tkun plejer kbir, imma tista' tibqa' involut fil-futbol. Għedna appella li hawn ħafna tfal ħasra. Sfortunatament anke l-parents jafu da, iżma t-tifel fimni mur il-futbol, ma waqt il-futbol ta' jitkellem fuq SpongeBob u da, mela allura ħajru, jaqbad karriera oħra. Qed tifhem. Narahom dawn l-affarijiet, u mbagħad għandek ħafna plejers illi wafqu żgħar, jiena waqaf ta' xi 26, 25, li qed għandhom iċ-ċans illi jgawdu 30 sena oħra karriera sabiħa, ġifieri. Però ma ninsewx, il-karriera tinvolvi mit-tnejn sal-ħadd. Wieħed tkun preparat li ħajinsab ftit il-familja, mhux jinsab il-familja ħanejtek imma ħajkun ħafna magħtuh mill-familja. Jiena tfal tiegħi qasrejthom jikbru biss l-lum ħarsejt tifel tat-tifla b'mod differenti kemm jista' jkun ingawdih, imma tiegħi ma gawdejthomx. Ma jiddispeċinix tax kelli karriera sabiħa wkoll, nirrispettat u wefqun in-nies u da. Ma rridux ninsew fejn konna u minn fejn bdejna u ġifieri. Però hija nħeġġeġ nappella hija karriera sabiħa ħafna fuq qed jagħmel kuraġġ, imma sabiħa, ġifieri ħażhom fit, personalità, ġifieri dak l-appell tiegħi li nista' nagħmel. Antonello. Mela, grazzi lil Paul tal-lejla wkoll attenda għal dan il-programm u grazzi wkoll tmur l-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym. Ħassoltu nħeġġukom biex tużaw is-servizzi ta' dawn l-istabbilimenti illi x'indirettament ukoll tkun qegħdin tgħinu lilna tal-kamra sportiva. Ma issa biex narawna għal palinsest li ser ikollna għal tmiem il-ġimgħa li ġej. Fejn għada ser ikollna xejn inqas minn żewġ programmi mis-sensiela Big Zone kif qegħdin taraw fil-grafika. Għada filgħaxija għal ħabta tas-seba' ser ikollna l-ewwel programm li ser ikun jitratta l-logħob Juventus Freiburg u Tottenham Milan. Logħbiet li ser ikunu qegħdin jiġu magħmula minn Mark Xkembri u minn Clayton Zammit iċ-ċomba. Dan il-video nippruvaw noħorġuh mhux iktar tard mis-seba' ta' filgħaxija. Għada mbagħad fil-11:15 ikollna xandira diretta fejn ikollna l-ewwel reazzjoni ta' Jude Kawki għall-logħba Manchester United Real Betis, mbagħad nidħol jiena fejn se nkun qed ngħaddi live reazzjoni tal-logħba Spezia kontra Inter mis-Serje A Taljana din il-ġimgħa. Il-programmi ta' Big Zone ser ikollna taħlita ta' kampjonati domestiċi u tazzi Ewropej f'daqqa. Tnejn fid-disa' u mbagħad ikollna t-tielet programm is-sensiela Big Zone fejn ħajkollna il-Kopajt Christ ikellimna fuq il-logħba Bournemouth Liverpool, Kawki Manchester United Southampton u Mark Xkembri Juventus Sampdoria mis-Serje A Taljana. Big Zone illi mbagħad jirritorna l-erba', anzi it-tlieta fil-11:15 bil-partiti Milan Salernitana mis-Serje A Taljana u Porto Inter mill-UEFA Champions League. Issa dak se nagħmel naqata parentesi żgħira. F'każ li Porto Inter tmur għal ħin barrani, il-programm joħroġ awtomatikament l-għada l-erba' fid-disa'. Voldieri jew it-tlieta fil-11:15 jew l-erba' fid-disa' illi mbagħad inħabbruh
iżjed tard aħna fuq il-segwu dejjem il-paġni tal-Kamra Sportiva. Il-ħamis fit-tlieta mbagħad joħroġ il-video ta' informazzjoni għal Grand Prix tal-Arabja Sawdija tal-Formula 1. U mbagħad fit-tisa nirritornaw bil-programm ieħor mis-sensiela botta u risposta fejn din id-darba ser nkunu qegħdin nittrattaw il-logħba Inter Juventus ser tkun qed titlab il-ħatta wara fil-9 kwart ser ikollna żgur lil Mark Kembri, il-YouTuber Juventin tagħna qed nistennew biex naraw min tkun qed jirrappreżenta l-kuluri neronzuri f'dan il-programm. Nfakrukom ukoll illi minn hawn ftit ieħor dan il-programm se jkun disponibbli fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant tinsewx isseguna hemmhekk ukoll nafsu dik is-subscribe ħalli ma titilfu ebda mill-kontenut kollu illi noħorġu aħna matul minn żmien għal ieħor tista' qed ikollna diversi programmi kuljum ormai. Ma daqstant tinsew titlu wkoll fuq YouTube. Sakemm nerġgħu niltaqgħu fil-każ tiegħi għada bil-programm Mixo u fil-każ tal-programm Botta u Risposta nhar il-ħames li ġej, jiena Antonello Bela ma tfadalli xejn iżjed xi nżid li nirringrazzjakom tal-lejla segwejtuna u nixtieqilkom il-lejl tajjeb u ħsieb. Risposta ġi wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Kicks Boutique Gym.